nħossni maqbud f'dil-ħolma, ngħix ġranet li ġraw snilu dell-art li tant tħobbni, daret kontrija. Ħsejjes itambur ġo moħħi, kliem li jweġġa li l-ħajja mhix tajba lija. Mitluf fil-baħ fix-xejn bħal astronawt tal-bogħod mid-dinja. Nixtieq li għandi s-saħħa neleb din il-gwerra li għandi ġo fija. Kif se nsib it-triq, kif se nsib min jien fejn marrit li s-saħħa. Jekk il-fjamma ntfiet, jekk il-moħħa jien lejn se nġib is-saħħa. Darba kelli l-fejn favorija. Sa ma tfaċċa sħab u kaxkar dak li sab. Inħoss ngħix f'ġisem ħaddieħor f'did-dinja li mhix tajba lija b'tasbis nispiċċa mata madwar nitkellem u nitħaq bla ma nħoss xejn. Jgħiduli li moħħi mnejjek u għal xejn minn ġewwa mdejjaq meta għandi minn kollox u misni nkun kburi b'dak kollu li jiena b'dak kollu li ksibt. Skużani għax naf kemm xtaqtni bħalek dik il-ħlewwa. Aħfir li ma għax qalda daħ ibnek iż-żejr u mejjet minn ġewwa. Kif se nsib it-triq, kif se nsib min jien fejn marrit li s-saħħa. Jekk il-fjamma tfiet, jekk il-moħħa jien lejn se nġib is-saħħa. Darba kelli l-fejn favorija. Sa ma tfaċċa sħab u kaxkar dak li sab. Se nieħu rridni f'idejja u nibda niġġieled, se nibqa' nissilet sa ma nifhem xejn f'dal-mod. Qudiemi mhux faċli u twila it-triq biex neleb l-istigma u l-friq bl-għajnuna nsib dak li tlift. Irrid insib it-triq, insib min jien jerġa' jkolli is-saħħa, jerġa' jkolli l-fejn favorija u neleb dak is-sħab li kaxkar kull ma sab. Bis-saħħa li għandi ġo fija se nieħu l-kontroll ta' ħajti bħala astronawta fit-triq li narti. Grazzi ħafna, grazzi minn qalbi.